L-impenn u l-progress ta' pajjiżna fl-immaniġġjar tal-iskart, partikolarment fl-aħħar snin, jidher li qed jinżel tajjeb mal-Kummissjoni Ewropea. F'konferenza tal-aħbarijiet f'pajjiżna, il-Kummissarju Ewropew Karmenu Vella innota li pajjiżna mexa passi tajba l quddiem fosthom bis-separazzjoni u l-ġbir tal-iskart organiku u l-iskema ta' rifużjoni fuq il-fliexken tal-plastik. Malta huwa wieħed minn dawk l-istati membri illi identifikajna illi rridu ngħinuhom iktar, irridu ntuhom iktar support biex il-miri u t-targets jintlaħqu fl-inqas żmien possibbli. Fir-rigward ta' Malta qed naraw illi sar progress, dan l-aħħar snin sar ħafna progress, qegħdin naraw ukoll illi hemm commitment qawwi u dak jinkuraġġina biex aħna l-għajnuna tagħna iktar nofruha. Huwa qal dan fil-kuntest tal-konferenza Virtuous Circle imtella mill-Kummissjoni Ewropea u l-Ministeru tal-Ambjent f'pajjiżna. Konferenza li tippromuovi l-ekonomija ċirkolari u li ġabet flimkien numru ta' esperti Ewropej flimkien ma' rappreżentanti minn ta' industriji u mill-Gvern. Dan biex ikun hemm qsim ta' informazzjoni fuq l-aqwa prattiċi fejn jidħol l-iskart u kif minn dan jista' jinħoloq valur miżjud. It-targets qegħdin hemmhekk, aħna nafu wkoll li f'Malta hemm proġetti in the pipeline f'din id-direzzjoni u għalhekk iridu nkomplu mexjin bl-għajnuna tagħna biex inkunu ċerti li t-targets jintlaħqu minn kulħadd. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent José Herrera spjega kif l-isfidi ta' Malta fejn jidħol l-iskart huma diversi, fosthom in-nuqqas ta' spazju u popolazzjoni kbira. Sfidi li l-Gvern qed jindirizza anke b'regoli u liġijiet apposta, kampanji edukattivi, investiment fil-waste serve, it-twaqqif ta' aġenzija apposta, tisħiħ fl-era, il-pjan ta' impjant biex l-iskart jiġi mibdul f'enerġija u iżjed. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Helena Dalli innutat ir-relazzjoni tajba ta' pajjiżna mal-Kummissjoni Ewropea li qed tirrikonoxxi l-isforzi ta' pajjiżna.